Irridu sistema edukattiva li twassal lill-istudenti tagħna biex isaqsu. Irridu l-ħassieba u hawnhekk ukoll anke s-sistema edukattiva manka s-soċjetà trid tagħti spazju għal ħassieba tagħna. Mhux biss għalhekk huwa importanti li kollox huwa flus, imma li kollox għandu il-valur tiegħu. Kien dan qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt dialogu li sar il-ħadd filgħodu mill-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara b'rabta mal-edukazzjoni f'pajjiżna. Bernard Grech fakkar kif is-soluzzjonijiet qegħdin għand kulħadd huwa lek li l-Partit Nazzjonalista jinsab kommens li jiltaqa' ma' kemm jista' jkun nies sabiex jifhem id-diffikultajiet u l-passi l qudiem. U qal li pajjiżna jrid jibda billi jkollu politiċi li jkollhom qalbhom fuq in-naħa tajba sabiex il-pajjiż jimxi l qudiem. Dan hekk kif fakkar li politika mhix logħba. U bekk, il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta politiċi seri li jifhmu fis-setturi kollha ta' pajjiżna. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista qal li permezz tal-edukazzjoni il-Partit Nazzjonalista jrid jara li kull persuna ma tkunx biss it-taħriġ sabiex tasal għad-dinja tax-xogħol iżda jgħix f'pajjiż fejn is-sistema tgħallmu wkoll kif jaffaċċja l-ħajja. Ejjew niftħu l-klassijiet tagħna inwaqqgħu il-ħitan għaliex it-tagħlim sħiħ ta' wliedna ma jinsabx biss fil-kodba, l-kodba huwa importanti, imma jinstab ukoll fit-tiġdid kontinwu u l-arfin kontinwu ta' kull persuna waqt ħajjita. Bernard Grech fakkar kif Partit Nazzjonalista jemmen f'kull persuna, mod speċjali fil-kwalitajiet sbieħ li wieħed kapaċi joffri għas-soċjetà tagħna, ikunu x'ikunu dawn il-kwalitajiet. X'sar minnu f'daqqa waħda pajjiżna? Donnu l-flus biss huma il-Mekka, the end ta' dak li aħna qed ngħixu għalih. X'sar minnu l-apprezzament li aħna nkunu kreattivi, li bħalma huwa importanti li aħna naħdmu u importanti wkoll li nieħdu l-mistrieħ. Bernard Grech qal li fejn qabel konna naraw tibdil fis-setturi wara tibdil fil-governanza, illum il-ġurnata qed naraw tibdil fis-setturi wara tibdil fit-tmexxija tal-Ministeri. U dan qed wassal għal tħarbit sieħ għal dawk kollha li jeħtieġu s-servizzi. Aħna ma narawx in-nies biss numri, ma narawx l-istituzzjonijiet biss interess għal fini ekonomiku. Imma lina wkoll importanti l-fini soċjali. Bernard Grech fakkar kif kull persuna jixraqilha l-kwalità tal-ħajja. Magħna jista' mhux biss jaħdem kulħadd, imma jitkellem kulħadd. Għaliex id-dmir tagħna huwa li nagħtu widen lil dak illi intom għandkom xi dejtu. Kulħadd jista' jkollu suġġeriment, ħsieb, opinjoni illi tista' tagħti valur akbar lill-mixja tagħna l qudiem. Inti saqsejtni Mikela, se jkun il-futur tal-Partit Nazzjonalista, se jkun futur iktar sabiħ milli llum għaliex il-Partit Nazzjonalista se jkompli jissaħħaħ u se jkompli jissaħħaħ b'mod illi verament ikun il-gvern alternattiv illi għandu bżonn pajjiżna. Kristin Mamo għan Net News.